Il-Mexxej Laburista Joseph Muscat iddeskriva l-attakki fuq id-Deputat mexxej tal-Partit Laburista Toni Abela bħala malafama politika u vittma ta' attakk koordinat. Il-kaz huwa fil-fema tiegħi bl-iktar mod ċar każ ta' attentat ta' diffamazzjoni politika u attakk politiku min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Meta kien mistoqsi għal fatt li l-Kummissarju tal-Pulizija informa lid-Deputat mexxej Laburista Toni Abela li m'hemm ebda każ kontri, Joseph Muscat qal li l-Kummissarju sema' recording sieħ. Kif qal li Dr. Abela li semmaw dik il-parti tar-recording li instemet il-bieraħ. Parti minn dawn ir-recordings fil-jiem li għaddew ixxandru mill-Partit Nazzjonalista. Joseph Muscat fakkar kif il-Partit Nazzjonalista u l-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien ilhom jafu bir-recordings għal dawn l-aħħar sentej, iżda qatt ma semmewhom. Jien naħseb is-sitwazzjoni hija waħda li Toni Abela huwa vittma ta' attakk koordinat politiku min-naħa tal-Partit Nazzjonalista ta' Prim Ministru li ilu sentejn jaf dan il-każ, għażel li minflok jitkellem dwar il-każ f'dak il-ħin u f'dak il-mument, iżomm il-każ għal interessi purament partiġjani. Il-Mexxej Laburista fakkar kif Toni Abela huwa l-persuna responsabbli għaċ-ċentri kollha Laburisti u għall-proprjetà tal-Partit Laburista u għalhekk kellu kull dritt li jieħu deċiżjonijiet. Sa dan it-tant f'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista li ssejħet biex tattakka lid-Deputat mexxej Laburista Toni Abela, l-assistent parlamentari Nazzjonalista Beppe Fenech Adami ammetta li d-Deputat mexxej Laburista Toni Abela ma wetta l-ebda illegalità. Fil-konfront tal-deputy leader ma jistawx jittieħdu ma jidhirx li hemm każ. Aħna naqblu li fil-każ fil-konfront ta' Toni Abela mhux każ li għax ma rrapportax jistgħu jittieħdu xi passi u fuq hekk għamil xi ħaġa illegali jew le. Hawnhekk maħniex qegħdin il-qorti. Fl-istess konferenza s-Segretarju Ġenerali Pawlu Borg Olivier żvela li minkejja li dan il-każ inħareġ fil-pubbliku mill-midja nazzjonalista issa, fil-verità, il-Prim Ministru kien ilu informat bil-każ sa mill-2010. Il-Prim Ministru kien informat ovvjament fuq dak li sqallu David Aġus